Il-qorti ordnat lill-Kummissarju tal-Pulizija biex investiga jekk għandix tittieħed azzjoni kriminali kontra l-awtur Mark Camilleri wara li ppubblika mijiet ta' messaġġi privati mibgħutin bil-WhatsApp. L-avukati ta' Rosjen Kutajjar argumentaw quddiem il-qorti li l-pubblikazzjoni ta' mijiet ta' messaġġi allegatament bejn il-klijenta tagħhom u Jorgen Fenek tikser is-segretezza li imponiet il-qorti kif ukoll il-jiet tagħha għal ħajja privata. Deċiżjoni li tat l-4 wara nofsinhar li mħallef Edwina Grimm ordnat lill-Kummissarju tal-Pulizija biex investiga lil Camilleri u jarraf lil qorti jekk dak li ppubblika kienx protett bil-projbizzjoni li kienet ordnat il-qorti fl-2021. Talbet lill-Kummissarju biex informa lil qorti wkoll jekk għandix tittieħed xi azzjoni kriminali kontrih minħabba l-ksur ta' tali projbizzjoni b'disprezz lejn il-qorti. Aktar kmieni l-4 kumpanjati minn Rosjen Kutajjar, l-avukati tagħha Edward Gatt u Mark Vassallo marru fl-uffiċċju tal-Avukat Ġenerali fejn iddepożitaw ittra legali li titlob lill prosekutur ewlieni jinforma lil qorti kriminali dwar il-pubblikazzjoni ta' dawn il-messaġġi u ma qalu li din il-pubblikazzjoni tal-messaġġi tikser l-artiklu 517 tal-Kodiċi Kriminali. Rosjen Kutajjar ippreżentat ukoll rikors b'urġenza quddiem il-Qorti Kriminali tal-Appell.